Għal darb'oħra, Lawrence Gonzi jibqa' ma jagħtix dettalji dwar il-weda tiegħu li jagħti tablet lill-istudenti u l-għalliema kollha f'pajjiżna. Fl-aħħar tax-xahar li għadda Lawrence Gonzi kien qal li d-dettalji dwar din il-weda jingħataw biss meta l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun fil-gvern. Fuq kemm żmien se jkun qegħdin jitqasmu tablet lil kull student mill-liema sena se jibdew jitqasmu dawn it-tablets u kemm il-ktieb se jkun fih it-tablet li ħadd titqasmu. Dwar it-tablets id-dettalji inkunu nistgħu ngħiduhom meta jasal il-moment illi nibdew nimplementaw il-miżura u dak il-moment ikun fil-moment illi nkunu qegħdin immexxu l-amministrazzjoni ta' pajjiżna. Fil-bidu tas-siġġiema tal-kampanja elettorali, meta waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali reġa' kien mistoqsi minn One News biex jagħti dettalji dwar din il-weda tat-tablets, Lawrence Gonzi reġa' wieġeb bl-istess mod. Il-Prim Ministru qed jgħid biss li d-dettalji jingħataw meta jasal dak li fi kliemu ikun il-mument. Kont tabtek tgħidli u minqas mill-tletini tweġibat li fil-fatt id-dettalji intu meta nkunu fil-gvern meta se jibdew jitqasmu it-tablets mill-liema sena skolastika se jibdew jitqasmu dawn it-tablets mill-liema sena se tidħol fis-seħħ din il-miżura allura jibdew jitqasmu lill-istudenti u lill-għalliema u x'kotba se jkun fihom dawn it-tablets u tal-liema suġġetti. Tat-tablets dina ġajt għamilt li l-istess mistoqsija li kont għamilt li ftit ta' żmien ilu, nerġa' nwieġbek hija l-programm elettorali tagħna jitkellem ċar fuq it-tablets. Il-sistema mhux se nidħol fid-dettalji tagħha, aħna se nimxu b'sistema ta' leasing, però d-dettalji joħorġu meta jasal il-mument li joħorġu. Intant waqt żjara fil-Junior College Lawrence Gonzi ċaħat li kien huwa l-aħħar Prim Ministru li naqqas l-istipendji u dan minkejja li l-fatti juru mod ieħor. Fil-fatt fl-2005 sena biss wara li Lawrence Gonzi nħatar Prim Ministru, l-istipendju naqas minn 126 euro għal 84 euro fix-xahar, tnaqqis ta' 42 euro fix-xahar. U bħala smart card l-istudenti bdew jingħataw 470 euro minflok 940 euro. Tnaqqis bin-nofs. Kienu ukoll Lawrence Gonzi stess li ġimagħtejn ilu ikkonferma li gvern immexxi minnu naqqas l-istipendju tal-istudenti. Meta darba lili xi ħadd kien nipperswadini, kont diġà Prim Ministru, xi ħadd ipperswadini li kellna biżejjed nurses. U fuq dik id-deċiżjoni ċaqlaqna l-istipendju aħna u baxxejnieh. It-tnejn filgħodu iżda ma' One News, Lawrence Gonzi qal bil-kontra. Kif tħossok li inti fl-2005 kont l-aħħar Prim Ministru li naqqas l-istipendji u għaxiex naqqas kien hemm dat tnaqqis? L-istipendji jiena żdiedu fi żmieni anki fl-2005.